Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti inġabarna biex niftakru f'ħutna mejtin nitolbu b'suffraġġju għarruhom u nafdawhom fil-ħnina talla kif qegħdin nagħmlu wkoll lilna nfusna. Waqt li qegħdin hawnhekk kull ġurnata ta' ħajjitna ejjew nafdaw lilna nfusna f'idejn il-ħnina talla x'aħna midjunin magħha il-ħnina. Għandna bżonna. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dil. Amen. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek mulejati widan għat-talb li qegħdin nagħmlulek. Biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmin ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmin mixtieq tal-qaddija kollha tiegħek għall-ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla. U miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. L-erwieħ tat-tajbin huma f'idejn Alla u ebda turment ma jmisshom. Fajnejn dawk li ma jemnux qishom mejtin għal kollox. Il-mewt tagħhom imeqjusa bħal qerda. Qishom sefgħu fix-xejn għax twarbu minna. Iżda huma jinsabu fis-sliem. Għalkemm fajnejn il-bnedmin qishom ħadu xi kastig. It-tama tagħhom hi l-milja ta' ħajja bla tmiem. Żgħira kienet it-tbatija tagħhom, imma kbira il-barka li ħadu. Alla għaddihom mill-prova u sab li jistħoqilhom ikunu miegħu. Bħalma d-deheb jgħadduh min-nar, hekk huwa għaddihom u bħal vittma tas-sagrifiċċju laqahom. Issa fi żmien tal-ġudizzju jitlibsu bid-dija u bħal xrar tan-nar jiġri fuq it-tiben jaqbad, hekk ileqqu. Min nazzjonijiet jagħmlu ġudizzju u lil popli jaħkmu. U Alla jkun is-sit tagħhom għal dejjem. Dawk li jittama fih jarfu l-verità u dawk li huma fidili lejh jgħixu miegħu fl-imħabba.
Hemm grazzja u ħnina kbira għal dawk li Alla għażel għalih. Il-kelma tal-mulej. Immorru ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli immorru f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalemm. Immorru ferħana. Ġerusalemm mibnija bħal belt magħquda ħaġa waħda. Lejja tribu jitilgħu, it-tribu tal-mulej. Immorru ferħana. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej, għax hemm twaffqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet ta' dar David. Immorru ferħana. Itolbu waslim lil Ġerusalemm. Ħajkollhom ir-risq dawk kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm misliem ġewwa ħitanek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba fħuti u l-ġirien tiegħi jiena ngħidlek, isliem għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna infittixlek ir-rizq. Morru ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ma tafux li aħna li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Aħna ntfinna miegħu permezz tal-magħmudija fil-mewt biex kif Kristu qam mill-imwiet bil-qawwa glorjuża tal-missier hekk ukoll aħna ngħixu ħajja ġdida. Għax jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ukoll insiru fil-qawmien għall-ħajja. Aħna nafu dan li l-bniedem il-qadim tagħna kien imsallab miegħu biex jinqered il-ġisem midneb u ma nibqgħux aktar il-sira ta' dnub. Għax min imut ikun meħlus mid-dnub. Jekk mitna ma' Kristu, nemmnu li wkoll ngħixu miegħu. Aħna nafu li Kristu qam mill-imwiet biex ma jmutx aktar, il-mewt ma ssaltanx aktar fuqu. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħaj mill-altar. Ejjew imberkin minn missieri, jgħid il-mulej. Ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu ta' San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu kif ra l-folol tela fuq il-muntanja u wara li qgħad bil-qiegħda resqu lejh id-dixxipli tiegħu. U fetaħ fommu u qabad ikellimhom u jgħid: Ħenjin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin l-imnikta għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa għax huma jkollhom l-art bħala wirt. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u l-għaġġ tal-ġustizzja għax huma jkunu mxebba. Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħnina. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu uliet Alla.
Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba l-ġustizzja għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet. Ħenjin intom meta jajrukom u jippersegwitawkom u jgħidu kull deni fuqkom bil-gideb minħabba fija. Ifirħu u tennew għax ħlaskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej. It-talba li aħna intennu diversi drabi f'dan il-jum għażiż u kull meta niftakru f'ħutna l-mejtin. Hija talba li ħafna drabi tfakkarna fid-destin tagħna x'aħna nitolbu għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Il-Vanġelu li għadna kemm smajna, l-Vanġelu li Ġesu jħabbar lil folol minn fuq il-muntanja qaddisa tal-Beatitudnijiet li tħares lejn il-medda ta' baħar li huwa il-baħar ta' Tiberijade. Titkellem fuq għena li jibda minn din il-ħajja. Il-mulej isejjaħ imberkin, ħenjin, beati, lil dawk in-nies li jġibu l-paċi, li għandhom il-ġuħulaġġ tal-ġustizzja, lil dawk li għandhom qalbhom safja, lil dawk li huma foqra fl-ispirtu, lil dawk li huma persegwitati. U din l-għena tibda minn hawn imma tkompli għax jaraw wiċċ Alla, jissejħu u li Alla, jirtu l-art. Il-wedit li għamel Ġesu b'xi mod huma espressjoni wkoll ta' dak il-mistrieħ u s-serħan li aħna nitolbu li jgħaddu minnu u jkollhom u jgawdu l-eżies mejtin tagħna. Imma lena il-barka li jsemmi Ġesu għandha l-eruq tagħha f'dak kollu li nagħmlu f'din l-art u bil-mod kif nittrattaw il-xulxin. Jekk aħna nieħdu parabola li fiha Ġesu jitkellem dwar il-ħajja ta' wara l-mewt, niftakru f'dak li jgħid meta isemmi lill-lani u l-fqir li kien jismu Lażru. Fil-ħajja tiegħu lani ma tax każ il-fqir, iddisprezzah. Ħoloqa biss bejnu u bejn il-fqir. U Ġesu fil-parabola li għallimna jgħid u jispjega li dan il-għani li miet u difnuh kellu ġudizzju kiefer għaliex f'ħajtu għażel li jkun kiefer. Il-fqir kellu ġudizzju ta' għena għax f'ħajtu m'għamel ħsara lil ħadd. Anzi kien vittma tal-inġustizzja tal-bnedmin. U hemm minnhom Abram lil dan l-għani jgħidlu aħna la nistgħu niġu fejn qegħdin intom, u waqqas intom ma tiġu fejn qegħdin aħna. Dak li inti bnejt f'ħajtek qed issibu fl-eternità. Aħna u nitolbu għal ħutna mejtin, nitolbu biex bit-talb tagħna il-mulej iħenna lihom u jsaffihom. Aħna nemmnu li t-talb tagħna
jaqla din il-ħnina u din il-grazzja għall-eżis mejtin tagħna. Dan iċ-ċimiterju hawn mitfunin eluf ta' Maltin u anke barranin. Hawn mitfunin nies li meta ndifnu bejn dawk li mietu f'paċi mal-Knisja huma kien hemm ħajt. Illum dak il-ħajt waqa'. U jiena nixtieq nitlob maħfra tal-ħitan li bnejna biex nifirdu il-mejtin tagħna. Dan iċ-ċimiterju hawn ukoll ħutna li jerqu fil-Mediterran. Nixtieq infakkarhom. Għax jista' jkun li waqt li aħna għandna ċans impoġġu xema tixel jew ftit fjuri fuq il-qabar tal-eżis tagħna, dawn mhumiex magħrufin għall-eżis tagħhom. L-eżis tagħhom tilfuhom u ma jafux fejn qegħdin. U għad-dover tagħna wkoll li niftakru fihom u nieħdu ħsiebhom. Forsi stajna nieħdu ħsiebhom aħjar meta kienu għadhom ħajjin. Imma almenu ma ninsihomx u ma ninsewhomx meta huma qegħdin f'dan l-ambjent tant għażiż flimkien mal-eżies tagħna. Wara din il-quddiesa bħalma nagħmel kull sena sembirek l-oqbra waqt li ndur ma' din il-Knisja għażiża. U nifhem li mbierek kull qabar. U ta' minnu. Għax il-mewt taqqadna ħafna drabi iżjed milli taqqadna l-ħajja. Nitolbu biex aħna ma nitilfu qatt it-tama tal-ħajja ta' dejjem. Imma ngħixuha b'mod konkret minn hawnhekk. Billi nħobbu l-xulxin u ma naqtgħu qatt qalbna mill-ħnina ta' Alla. Waqt li aħna mas-salm ngħidu il-ħnina tiegħek għal dejjem, għax għal dejjem il-ħnina tiegħek. Ejjew nifhmu li dik il-kategorija hija wkoll kategorija li tisboq iż-żmien ta' din il-ħajja fuq l-art. U l-mulej jeħenn ukoll għal min jgħaddi għal ħajja ta' dejjem. Sitna Marija meta tkellmet fuq il-ħniena ta' Alla qalet il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Jalla, aħna llum nitqawwew mhux biss fil-fidi tagħna fil-qawmien għall-ħajja ta' ħudna l-mejtin, imma wkoll nagħmlu att ta' fidi profond fil-ħniena ta' Alla li tisboq kull żmien. Ħut Jeżis nitolbu fl-imkien lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Li qajjem lill-Ibnu Sidna Ġesu Kristu mill-imwiet biex iħares lill-Knisja tiegħu u jagħti sliem lid-dinja u s-salvazzjoni lil-ħajjin u lil-mejtin kollha. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek. Hija xandar lid-dinja kollha l-misseru tal-qawmin ta' Kristu mill-imwiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kun mal-mexxejja tad-dinja
biex iħabirku għal-ġustizzja u l-paċi fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Wetta il-ħidma ta' daw kollha li jduru bil-morda biex jarfu li fil-ħidma tagħhom ma' min qed ibati qegħdin jaqdu lill-ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Daħħal il-qaddejja tiegħek fil-għena ta' dejjem li ssieħbu ma' daw kollha li fis-sema diġà qegħdin igawdu l-premju tal-fedeltà tagħhom lejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Farraċ il-familjari u l-ħbieb ta' ħutna l-mejtin li inti sejjaħ tal-għandek minn din id-dinja bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej it-talb tagħna għall-irwieħ tal-qaddejja tiegħek kollha. Aħfrilhom dnubietom u agħtihom sehem mill-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għall-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħniena tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rida tiegħek ngħixu. Għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura tolbuk mulej kull Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu biet ta' dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. Għati mulej id-dawlu slim l-qaddeja kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għal-jom iċċelebrajna dan is-sagrament tal-għajt bi Kristu Sidna. Għadna kemm iċċelebrajna flimkien il-misteri qaddisa u tlabna lil mulej biex idaħħal fis-saltna tiegħu tal-għena id-dawl u slim lil ħutna kollha li marru qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Qalbna qawwija fil-misteru tal-qawmin mill-imwiet sejrin issa nbirku l-oqbra ta' ħutna li jinsabu mitfunin f'dan iċ-ċimiterju. Jistennew il-miġja tal-mulej fil-glorja biex miegħu iqumu lebsin in-nuqqas ta' taħsir u l-immortalità. Jienu l-qawmin u l-ħajja, kull min jemmen fija wkoll jekk imut ikollu l-ħajja, u kull min jgħixu jemmen fija, dan ma jmut qatt. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-slim.